Għaddejjin l-aħħar preparamenti għal festa ta' 55 sena ġenerożità fejn il-ġimgħa fl-ewwel jum tas-sena jinġabru fondi tant meħtieġa għad-Dar tal-Providenza biex tkompli toffri servizzi residenzjali lil persuni b'diżabilità. Il-flus li se jinġabru se jmorru biex iwieġbu għal bżonnijiet individwali tal-persuni b'diżabilità li jgħixu f'dawn id-djar li ammontaw għal 115 persuna, kif ukoll għal diversi proġetti fosthom il-ftuħ ta' dar ġdida kif ukoll xogħlijiet ta' manutenzjoni. Il-festa ta' ġenerożità se tkun qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha tat-televiżjoni fosthom Net Television bejn nofsinhar u nofs il-lejl. Net News tkellem mad-direttur tad-Dar tal-Providenza Father Martin Mikallef li appella lil poplu kollu sabiex jagħti semu f'din il-maratona li din is-sena se tkun qed tittella b'mod differenti minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Filwaqt inawgura sena aħjar lill-poplu Malti u Awċi, nixtieq inħeġġeġ lil kulħadd biex ikun ġenerus għal darb'oħra mad-Dar tal-Providenza kif dejjem għamel kull sena il għaliex id-Dar tal-Providenza teżisti u tista' topera bis-saħħa tal-ġenerożità tal-poplu Malti u Awċi. U spjega li din is-sena ma ntramatx it-tinda fid-Dar tal-Providenza, iżda se jkun hemm drive-thru fejn wieħed ikun jista' jmur jibqa' fil-karozza u jagħti d-donazzjoni tiegħu. Fid-9:09 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles J. Xikluna se jmexxi qudiesa fil-kappella tad-Dar u matul is-sigħat kollha wieħed se jkun jista' jagħti d-donazzjoni tiegħu bit-telefon iżda wkoll PayPal, bil-BOV Pay, bl-Internet Banking u anke bil-Bank Transfers.